li istituzzjoni edukattiva qed tkun akkużata b'falsifikazzjoni ta' marki tal-interviews biex tiffavorixxi lil min jaqblilha skont suppost pariri minn esponenti qrib il-gvern jikkonferma sens qawwi ta' kultura bbażata fuq nepotiżmu, arroganza u abbuż, kif ukoll li jmina l-fiduċja tal-poplu fl-istituzzjoni u fis-sistema edukattiva tal-pajjiż. Hekk kiteb il-kellim tal-Partit Nazzjonalista tal-Edukazzjoni Justin Schembri fuq Facebook dwar l-allegati alternazzjonijiet u korrezzjonijiet b'intenzjoni qarrieqa u fraudulenti fl-għażla tal-kandidati waqt l-interviews fl-Emcast li qal li huma xokkanti u inaċċettabbli minn kull aspett. Justin Schembri kompla li dan il-każ ifakkar lil ħafna f'uffiċjal qoli fir-riżorsi umani tal-istess kulleġġ li ilu għal madwar 4 snin jitħallas minkejja li jinsab sospiż kif ukoll li dwar il-każ tiegħu baqa' ma nstema' jew sar xejn aktar. Għaldaqstant qal li l-Ministru tal-Edukazzjoni huwa obbligat jieħu rendikont tas-sitwazzjoni u eventwalment jieħu azzjoni biex ir-reputazzjoni tal-Emcast ma tkunx kompromessa, partikolarment wara li fil-medja deru partijiet minn rapport ta' inkjesta li nżammet moħbija. Il-kellim tal-Partit Nazzjonalista kompla li hu inaċċettabbli li istituzzjoni bħall-Emcast u uffiċjali għoljien tal-kulleġġ kif ukoll esponenti qrib il-gvern ikunu implikati f'inkjesta bħal din u jibqgħu ma jittieħdux azzjonijiet fil-konfront tagħhom u fakkar kif f'Awwissu tas-sena li għaddiet kiteb fil-ġurnal In-Nazzjon kif l-Emcast mhux aċċettabbli li uffiċjal ta' riżorsi umani allegat li kienet imġela tanżel lecturers li mhux ikkwalifikati biżżejjed għax kellha istruzzjoni mill-Ministeru. Spjega li dan kollu xokkanti fuq diversi livelli fosthom li l-Ministru ta' dak iż-żmien allegatament baqgħet tiddefendi il-ksur ta' liġi u ma ħadiċ azzjoni kontra min allegatament kiser il-liġi jew ippermetta li tinkiser il-liġi taħt it-tmexxija tiegħu.